Min studju pubblikat mill-Chief Economist tal-Bank Ċentrali Dr. Aaron Gregg jirriżulta li fl-aħħar 10 snin wara l-2013 kien hemm trasformazzjoni sħiħa tas-suq tax-xogħol f'pajjiżna, partikolarment bil-miżuri u l-inċentivi ġodda introdotti li xprunaw żewġ terzi tal-impjiegi ġodda. Mit-tieni l-inqas rata ta' impjiegi fl-Unjoni Ewropea taħt GONZPN, pajjiżna sar dak bit-tieni l-aqwa rata, anke kif jindika l-ekonomista tal-iżvilupp tant b'saħħtu ma kienx mistenni. Fil-fatt fl-2013 istituzzjonijiet bħall-Kummissjoni Ewropea kienu qed ibassru li tkabbir tal-impjiegi f'pajjiżna kien saħansitra se jitnixxef iżjed minħabba l-politika li kellu l-pajjiż dakinhar. Fir-realtà pajjiżna rnexxielu jżid itkabbir fl-impjiegi għal 5% jew 25 darba iżjed mid-tbassir tal-esperti barranin. Dr. Aaron Gregg indika li fuq medda ta' xahar snin biss żdiedu bi 30,000 il-Maltin li jaħdmu, jiġifieri aktar minn dak osservat fi 30 sena ta' qabel meħudin flimkien. L-akbar fattur wara żieda qawwija fl-att ta' Maltin jaħdmu kienu l-bidliet fil-politika tax-xogħol implementati mill-2013 il hawn. Iċ-Chief Economist tal-Bank Ċentrali sostni li dan jirrifletti inċentivi bħat top-up tal-pensjonijiet li ddaħħal fl-2016 u jsostni li frott ta' dawn il-bidliet madwar 8,600 Malti komplew jaħdmu. Dr. Gregg isemmi kif riċerka preċedenti uriet li riformi bħall iskema ta' tapering of benefits wassu biex madwar 5,600 Malti bdew jaħdmu, minn dawn madwar 70% kienu nisa fuq tħul baxx. Ma dan Dr. Gregg iżid stima tal-effett ta' Child Care Chain introdott fl-2014 fejn innota kif it-tħul tal-iskema naqset il-proporzjon ta' nisa li jifqu jaħdmu fi 3 snin wara li jkollhom tarbija. Skont ir-riċerka tiegħu l-iskema wasset biex madwar 6,200 omm komplew jaħdmu. Għal daqstant 2 minn kull 3 ta' 30,000 Malti aktar li bdew jaħdmu wara l-2013 għamlu dan frott politiki introdotti mill-Gvern u jsostni l-Gvern għandu jagħti priorità lil programmi biex ħaddiema Maltin ikunu jistgħu jkomplu jaħdmu, speċjalment billi jitjieb il-livell ta' taħriġ u dan ikompli matul il-karriera. Dan fil-waqt li sejjaħ l-politika tax-xogħol ġdida fokata fuq il-ħiliet ħalli l-ekonomija Maltija tkompli tikber b'mod sostnut.